F'argument b'saħħtu li poġġa l-Avukat Ġenerali Gerard Hogan fil-Qorti Ewropea għall-Ġustizzja saħaq li ma kien hemm xejn ħażin fis-sistema tal-ħatra tal-ġudikanti f'Malta u l-liġi Ewropea ma tipprekludix provvedimenti fil-Kostituzzjoni tal-Istati membri rispettivi fejn il-Prim Ministru jkollu rwol fil-proċess tal-ħatra tal-ġudikanti. Dan kien l-argument ewlieni fl-opinjoni li tal-Avukat Ġenerali Hogan f'kawża li fetħet l-Aqda Repubblika permezz tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kontra Malta dwar sistema ta' ħatra tal-ġudikanti li issa anki saħansitra issaħħet. Jason Azzopardi u l-Aqda Repubblika marru quddiem il-Qorti Ewropea għall-Ġustizzja kontra il-Gvern Malti talli l-Prim Ministru kien jaħtar ġudikant wara li jkunu għaddew mill-arbil tal-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikanti li fihem il-Prim Imħallef fost oħrajn. Il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela kompla saħħaħ is-sistema li kienet ferm iktar rigoruża mis-snin passati fejn il-Prim Ministru kien jaqbad u jaħtar ġudikant u mingħajr qarbil ta' xejn. Fil-fatt f'riformi kbar bla preċedent, il-Prim Ministru Robert Abela reħa l-poter min idu issa l-politiku m'għadux involut fil-proċess tal-ħatrit tal-ġudikanti. Dawn is-set jinħattru wara sejħa pubblika u jiġu marbla u magħżula mill-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikanti. Dawn ir-riformi li wettaq il-Gvern ta' Dr. Abela sabu anke l-appoġġ tal-Kummissjoni Venezja. Minkejja dawn l-iżviluppi fis-sistema tal-ħatrit tal-ġudikanti, l-Avukat Jason Azzopardi u l-Aqda Repubblika xorta baqgħu għaddejn bil-proċeduri kontra Malta fil-Qorti Ewropea għall-Ġustizzja. Issa, l-Avukat Ġenerali fil-Qorti Ewropea konkluda li l-fatt li l-ġudikanti huma maħtura mill-Eżekuttiv tal-pajjiż ma jfissirx li huma influwenzati minn min jiġu maħtura. Innota li f'ħafna stati membri oħra kien hemm l-involviment tal-politiku fil-ħatrit tal-ġudikanti, xi ħaġa li llum il-ġurnata f'pajjiżna mhux il-każ. Il-Prim Ministru Robert Abela kien irrimarka li l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi kien mar quddiem il-Qorti Ewropea għall-Ġustizzja jipprova jikkollassa l-Qorti Maltija. Intant fi stqarrija uffiċjali, il-Gvern laqa l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali Hogan u rimarka li l-opinjoni ta' Hogan tagħti raġun lill-Gvern li ilu jsostni rigward il-garanzija tal-indipendenza tal-ġudikatura u tas-saltna ta' dritt f'Malta. Il-Gvern saħaq li dan huwa wkoll dwar il-fatt li Malta hija pajjiż fejn il-prinċipji tas-saltna ta' dritt jitħadmu u jiġu implementati fil-prattika. Dan kontra l-ħafna allegazzjoni tu kampanji li jsiru fl-oqsma internazzjonali biex Malta titpinġa bħala xi pajjiż lura fejn id-demokrazija u s-saltna ta' dritt ma jfunzjonawx, saħaq il-Gvern li temm jgħid li se jibqa' impenjat li jkompli jsaħħaħ ir-riformi li twettaq fl-oqsma tas-saltna ta' dritt u l-governanza tajba billi dejjem ikompli jtejjeb isem pajjiżna fuq livell Ewropew u dinji.